Anki qabelkom ħallinnikom. Inselmulkom sinjuri u nilqawkom għal xouter ieħor il-programm illi permezz ta' daw il-5 minuti tkun tafu xi f'Malta, Għawdex, Kemuna u anke iktar il-bot. Jekk tafu b'xi ħaġa li aħna ma nafux jibgħatulna hawnhekk, sinjuri. Taħsbu. Isma' dal-programm anke barra minn Malta, eżempju l-Ingilterra tkun taf tiġi. L-Ingilterra, kemm hu post artistiku. Jiena meta mmur Londra, nibda ngħid kemm huwa. L-artistiċità tħossa fit-toroq, fit-tabelli, fil-kurum kielek. Londra. Arti. Chesterfield le, għadhom allura. Għax Chesterfield kien hemm artist trid insemmihx ma ħsibx ħana mill-unur, tajjeb. Imma pinġa lil Princess Diana ra naqra. U n-nies kulħadd imma dara jasra. Ħanejna dinja, miskina, kienet gustuża. Batiet biex mietet u ħadd kompletu bati wara mewta tajjeb. Anke kun għal Anke neħħija tajjeb. Insomma, xi ħaġa ora interessanti li ta' min nirrikonoxxu li l-Ingliżi ma jridx ikollok problemi magħhom għax jaslu. Tajjeb, jaslu, speċjalment din June Turner għandha l fuq minn 80 sena. Kienet qiegħda fil-ħanut tagħha daħlilha dal-ħallel u wara x-xeba li tagħtu fil-bastun. Ħanejna dinja, ħala. Għala xeba tajba u l-bastun baqadija, ġifiri. Bata sew. Apparentament lejla tawa il-George Cross għall-onur. Għal-kuraċ taħħa. U lejlu taħ fl-iskun tal-morliti għax jena għasista jpoġi bil-qeda l-ħabs minn wara li ġara. Imma jena morza fej l-anzjani tagħna qed nitkellmu fuq l-anzjani waraw kif qed jippreparaw għal-festa. U ġejt is-Siġġiewi, għax is-Siġġiewi s'issadna ma ġejniex. U is-Siġġiewi minn ftit ieħor jiċċelebraw il-festa li jidher festa sħiħa ġejja tlaqna. X'intom ta' ħanamlu play. Taf li jesek raġel u? Jina lekkija, taħseb li nagħmel. Ma rridx inkun naf. U għat attendu ġew il-pulizija. Skopla għal net appart li biex inferħu għom u għek, fija talima. Li? Għax inut li taħdem, un bat mur tilabom. Kemm xi ħaġa tajba li Ġifieri dik importanti li noqgħodu attenti mill-vizzijiet u la jkollok il-familja l-ewwel it-tfal. Smajt li xtrajtu pavaljon u xek bejnietkom. U xem fuq dak il-pavaljon? Firek, li jenna u l-darraħa, lo. So, għadhom jolluk? Mux taqjina minix minnaw. Minn fej? Il-kop ta' San Giuseppe. Importata jent. Imma xorta għamla San Nikola nagħmela xini noqta 13 sena. Dan għastiġiwi Brasbet, talbuni biex namel artiklu. U jina ktibt fuq l-attivitajiet li namlu għawni. Mux tibta attivitajiet ta' Namlu l-yoga. Line dancing, line dancing. Tirrexxaw, għolu, ġieli. Partu minnek, nirrexxaw. Imma partu minnek namlu ħafna handwork, imma naħdmu ħafna xalil biex unbat meta mmorru nirrexxaw djar residenzjali. Intu għomlom. L-importanti aħna li nferħu lil kulħadd. U n-nies ma jibqgħux id-dar, joħorġu minn hemm biex id-dwejja. Infatti ċajta. Brava. Prosit, prosit, ħabib tiegħi. Imma se nertgħu ftit ma' tfal tagħna, llum taf saqsejthom. Jekk la jikbru, iridux isuqu. Ara ftit. Tixtieq is-suq? U x'karozza tixtieq? Il-Lamborghini. Kemm tiswa di? Tiswa ħafna flus jew le? Naf kemm tiswa. Kemm tiswa? 900. U kif ħaġġibhom dan 900 euros? Nġibuhom 800 u 800. Jiġu iktar minn 900 jibqalek għall-petrol. Ovvjo. Xieġifieri le. Jiena forsi ma tiġi s-suq il-karozza. Kif għal-mur ix-xogħol mela? Fej ħabbmur xogħol l-ewwel ħaġa, fakkarni. L-iskola ħajkun? X'karozza tixtieq lis-suq? Bentley. Issa biex ikollok Bentley għax kif ħadd tagħmel? Nuża l-flus jekk irrid inġibu. Flus ma ħaġġibhom ma. Naħdem. Inti la tikber tixtieq is-suq? Le. Le? Ġiqnod 5 il-marriċ mmur xkola. Erġajna fuq li ma tixmur skola. Sewa, u x'inhu ma rules imma jekk ħassuq? Always look out for people crossing the road. You need to pay attention and not waste your phone. Because one time my father was on his phone while he was going into a parking lot. And then a police caught him.
And then he said, I'll let you pass this time. And I said, phew. Sorry I exposed you, Daddy. Still love you. Lamborghini. Lamborghini. ħajkollu flus biex ixxi Lamborghini. Is that enough? I'm still keeping my money for a Lamborghini, so I don't know. Imma għandek ħafna? Ħafna. Saħħa niltaqgħu għada. Isma' li tal-mobiles problema, xiex. Għax kultant ma nafx tiġrilek xi ma jkun imsifer, kun jaf li sbaħ post fid-dinja u inti moħħok fis-selfies u qasta tikas. Veru, titnu li TikTok.